Matul is-sena li għaddiet ma' 12,300 persuna jew medja ta' 1000 ruħ fix-xahar sabu għajnuna mill-awtorità tad-djar b'att ta' skemi li toffri. Din iċ-ċifra tħabbret waqt il-pubblikazzjoni tar-rapport annwali tal-awtorità għas-sena 2024. Fost oħrajn intqalli mill-2017 l-awtorità assistit medja ta' żewġ familji kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità Matthew Zerafa fisser dan bħala ġustizzja soċjali prattika. Għamlu mhux biss inħarsu lejn in-numri, imma qed inħarsu lejn l-esperjenza tal-klijenti tagħna li kollhom nimxu fil-prinċipju ta' ġustizzja soċjali li mhux biss nofru l-għajnuna lil min ħaqqu, imma li dik l-għajnuna tasal fin li għandha bżonn. Qal li din qed titwassal permezz ta' numru ta' skemi. Nsemmi pereżempju waħda minnhom il-Grant for First Residence li din ħafna familji żgħażagħ jistgħu benefikaw minnha li tgħin ftit tip ta' residenza li tkun mixtrija ġdida li hija bħala skemija komplementuża għal numru ta' skemi oħrajn li numru ta' first time buyers qed igawdu minnhom. Żied jgħid li skemi bħal dawn huma parti mill-pjan għat trasformazzjoni diġitali tal-awtorità li fost oħrajn tinkludi ħidma biex jonqos il-ħin ta' stennija. Irrimarka li fl-aħħar 8 snin il-lista ta' stennija naqset b'aktar minn nofs. Matul il-konferenza ntqal ukoll li s-sena li għaddiet saru madwar 550 allokazzjoni ġdida u li kien hemm ma' 66,000 kuntratt ta' kera attiv. Is-sena l-oħra ilħaqna l-ikbar spiża li l-awtorità qiegħda tamministra din issa qed tiġib fuqna iktar responsabilità għaliex titlob minna li namministraw il-fondi pubbliċi bl-iktar mod importanti. Anka biex naraw niżguraw li l-għajnuna tirċivija minn verament għandu bżonna. Fil-fatt il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Gardes qal li fl-2024 saru 1300 spezzjoni li permezz tagħhom 203 ċwivet ittieħdu lura. Spjega li b'mod ġenerali l-abbuż naqas. Spjega li matul is-sena saru 87,000 telefonata u ntbagħtu 81,000 email lid-Dipartiment tal-Customer Care. Temm jgħid li jinsab sodisfatt li ttieħdu deċiżjonijiet biex is-settur jiġi regolat b'leġislazzjoni b'saħħitha u qed tingħata l-għodda lill-awtorità biex tkun ta' spalla għal min ta' bilħaq ikun fil-bżonn.